Inkomplu għaddejn bil-programmana inaqdu Victor Galea, Head of College Network, ta' Mikiel Anton Vassalli, flimkien ma' Angelo Muscat li huwa student tal-Vuċi. U mażum aħna għanamlu kuntat ukoll ma' Reuben Paċ, director artistiku u kompożitu tal-din l-opra li qed nitkellmu fuqha BLAT. Opra bil-Malti, BLAT li mhux biżbir ma tibiss tiġi filmjata kważi issa. Il-proċess tal-filming spiċċat biex imbagħad nistgħu naraw bħala film. Bonġu, Victor u Angelo, grazzi tal-li ġejtu. Victor, il-kulleġġ kif daħal għall-biċċa xogħol bħal din? Ngħidu hekk sa mhux assoċjata soltu. Bonġu Rej u bonġu l-semmija. Iva, niftakar meta kienu ġew mill-Arts Council Malta ikellmuni fuq din l-idea ta' jekk l-iskejjel tagħna jidħlux għall-commitment bħal dan. L-ewwel reaction kienet ismaħna kulleġġ li jiġbor fiħdanu skejjel vera speċjalizzati tal-arti drama u l-mużika. Imbagħad why should we get into this? Imma mbagħad l-idea hija vera tajba għaliex din mhux qed nitkellmu sempliċement qed ittalla production, għax aħna maħniex xi tafint. Imma hija pjazza forma, dan il-proġett belt il-bniedem moħluq minn Dr. Paċ, sa nitkellmu miegħu, hija pjazza forma fejn l-istudenti min qed fl-għalqa jew min qed jitgħallem fil-qasam tal-arti viżiva u performattiva, hija jitgħallem ma' professjonisti, jiġifieri għandek il-professionals tajjeb, imma mhux qed itellgħu l-produzzjoni l-professjonisti, imma waħda mill-proċessi. Ma' any production tajjeb hija li l-student qiegħed jaħdem in the field. Mela ħriġna barra mill-klassi, ħriġna barra mill-iskola u dak li inti għamilt snin titgħallem issa ħa tagħmlu fil-prattika. Ma' hands-on. Mela jekk inti student tal-arti ħad tirrealizza li dik ir-riċerka li inti tgħallimt fuq kif l-arti kienet preżentata matul is-sekli, jekk ħa tagħmel produzzjoni tal-epic, kif tgħid ta' dak iż-żmien, inti trid tirriċerka. Mela din l-idea kienet fuq il-BLAT, l-isem tagħha hija BLAT, u oriġinarjament kien li jintellgħu opera on stage, eċetera, eċetera, battikata ta' darba u that's it. Però kif tafu intom sentejn ilu batna dal-COVID u allura ma tistax tmur teatru, ma tistax tagħmel hekk, u bdejna ngħidu isma, jiġifieri għandna budget limitat, irridu nużaw, irridu nagħmlu xi ħaġa, opportunità bħal din. U ta' kreattività ġelek toħlom mhux veru. U qedna mela nagħmlu production film. Għax film veru għandek ħafna iktar commitment milli sempliċement tlajt fuq palk u għamilt il-biċċa tax-xogħol, għax film għandek ħafna iktar xogħol li ma jidhirx warajja. U tħallna lija, grazzi anke għal-kapijiet ta' dawn l-iskejjel li ħadu ownership, kienet opportunità ta' depp għal-kulleġġ tagħna. Għaliex aħna skejjel, ifimni, mhux għax l-iskejjel is-sekondarji u l-primarji ma jtellgħux il-produzzjoni tal-aħħar ta' sena u sbieħ u vera tiggustom, but we are more than that inħoss. Jiġifieri aħna jekk qed nitkellmu skejjel speċjalizzati tal-arti u tal-mużika u tad-drama u sfin. Tippretendi li l-produzzjoni tiegħek tkun ferma ħjar. Allura daħlu ġo fija, ħadu rwoli differenti, minn kien jikkoordina l-mużika, minn kien jikkoordina l-aspett artistiku, d-disin, kostumi, l-acting, għax issa film qed narawk mill-qrib. Jiġifieri issa jekk inti pereżempju jitkellem Angelo, jekk ikanta. Imma sa mhux sempliċement qed kanta biss, but now you are on the set. U eżatt. Ta' min jgħid li kien hemm kważi 80 studenti li ħadu sehem fiha. U Angelo wieħed mill-kantanti hawn, mit-tenuri ħanejdu hekk li qed tieħu parti, allura inti mhux sempliċement kanti issa wkoll tirreċta u filming. Għax interessanti l-fatt inti meta tkanta fuq il-palk bdejt l-opera mill-bidu sal-aħħar. Il-reħersijaj ta' kellek il-intaħħa tamela, biss filming ħafna iktar diffiċli. Naħseb Angelo li tittamel l-istess biċċa diversi drabi.
għax il-filming jikun jirrikjed il-close-up, il-wide shot u minn angoli differenti. Minn fuq, minn sfer. Allora, inti mhux sempliċement kantant ukoll. Alla forja l-opra tirrikjedi li tkun attur, mhux sempliċement kantant, ġifieri probabbilment ġamil tal-ħaġa, biss sa esperjenza differenti. Ekku, l-ewwel nies bonġu lilek u telespettaturi kollha. Kif diġa għal il-prinċipal tal-kolleġġ. Dell-esperjenza kienet involvi ħafna ħin mal-professjonisti, tallimna ħafna u tara illi fil-verità wara film hemm ħafna ħin u impenn warajh u kifet int hija iktar diffiċli minn li kieku ħammur fuq il-palk nagħmel biċċ opra. Sa tgħid lieta u lest dan sa tgħid lieta fuq biċċa waħda. Jiġifieri hija ħafna iktar impenjattiva u tara iktar ix-xogħol u tapprezza ħiżjed meta tara film qed tara minn xi jiġu wara x'hemm warajh. Bħala esperjenza kienet kbira fuq il-professors li kien hemm dejjem tagħna il-ħin tagħhom biex jispjegawna wkoll mhux. Battu mort hemmhekk u għamilt il dan kif taf inti, għalulna kif. Idaħluk fl-istorja, fl-ambitu tal-li qed tagħmel dak il-ħin. Ekku, apparti li Dr. Paċu li huwa l-kompożitur stess, ovvjament diġa nafu, li dħalna fl-istorja u l-mużikalità tagħha, kellna l-artist id-direttur tal-filming li tagħna prospettiva differenti milli jtik il-kompożitur, ovvjament, imbagħad tmur f'nofshom, ovvjament. Għax minn jiddireġik naħseb bħala artistikament il-xjena kif għatkun, imbagħad bħal Ruben li qiegħed magħna wkoll, Ruben Paċ. Il-learning process, jiġifieri inti ejja nieħdu student li qed jitgħallem strument pereżempju, inti mhux biżejjed issa li taf do imma jew inkella drama li taf tirrexta jew sfin li taf tisfen, imma you have to be part of a much ikbar, udjenza ħafna ikbar ma' nies oħrajn, ma' nies ta' mestier differenti u how to cope, għax dan ġieli konna mal-mit persuna fuq is-set taf u ġurnata kif tajt inti minn fil-ħodu ta' x'in jidla. U ma nanna l-Ruben Paċ, il-direttur artistiku, kompożitur ta' din l-opera. Bonġu Ruben. Bonġu, grazie tal-opportunità. Kienet esperienza anka għalija tal-limt ħafna xina għatma kont limt film ġifiri. U ma ta' deċidejna namlu għa film biex n-er ma konċ naf kemm hemm xogħol biex jisir film. Umbagħad meta beda il-proċess bdejt naħdem ma' nies li qatt maħdem magħhom, pereżempju Alan Fenek id-direttur tal-film, l-ewwel biċċa xogħol li kellna li l-libret, x'aħna aħna libret kellna, il-programm li kellek qabel ma' George Perez u Amy Borch, il-librettisti sewwa ta' xi ġimgħa ilu minn għalija. Umbagħad il-libret rid jinqaleb fi screenplay li huwa differenti mill-libret. U dan għamlu Alan Fenek biex naraw illi dak illi aħna proġettajna li qabel kien ġej fuq park issa rid jiġi fuq l-iskrin tajjeb. Però għalija l-iktar esperjenza, l-iktar ħaġa pożittiva kienet illi l-ewwel opera li tellajt fuq il-pjattaforma Belt id-Nieden Swar tellajta fl-2018. Dak iż-żmien però ma kontx tellajta mal-kulleġġ. Kont ħdimt prattikament waħdi u kien ħafna iktar diffiċli. Kont qed naħdem però tista' tgħid kont qed naħdem in a vacuum. Ġara darba mbagħad kif qallek Viktor l-Arts Council laqgħuni mal-kulleġġ u nibtet din il-kollaborazzjoni, din iż-żerrija li jiena kelli sibt il-ħamrija fejn għandha tiffjorixxi. Għalix fil-kulleġġ Mikiel Anton Vassalli għandek il-forum tal-arti kollha. Għandek it-teachers, hemm l-istudenti, hemm il-heads of schools illi kienu kollha kollaborattivi. Allura hemmhekk sibt l-ambjent fejn l-idea oriġinali tiegħi
tiħdet minħatti, ħorda jisu kelli bejbi u l-kulleċ ħadu u jiet ikablu u rabbieħ. Ġifiri, u diġat inħarżu l-qoddim lejn produzzjonijiet oħra. Għalija huwa ta' soddisfazzjon kbir li ċertu studenti bħal Angelo, kien hemm studenta oħra solista, Astrid Kacciatore, kien hemm 11 studenta li furmaw parti mill-kor tal-kbar, kien hemm il-kor ukoll taż-żgħar, tat-tfal, tal-School of Music li ħas hemm, kien hemm il-wind band li ħadet sem, jazz band ukoll li ħadet sem, ammont kbir ta' studenti li rrextaw. U kien hemm anke xi ġenituri li spiċċaw x'inġew on set. Nistgħu noqogħdu ma' tfal, tista' toqgħod sinjura, isma' tix toqgħod ekstra, għandna xi kostumi ekstra u toqgħod para ekstra. U jingħad parriex tajta, u lesta jgħidlek id-direttur x'tagħmel. U spiċċaw parti wkoll mill-produzzjoni, jiġifieri anke l-ġenituri nifishom spiċċaw jieħdu parti u rrealizzaw il-laħwa kien fih xogħol film mill-ħamsa ta' fil-ħodu sa t-tisa ta' flaxija ta' xi għamilna. Nax il-ġurnata filming, ġviri dak li kun japprezza x-xolem, għanka ġenituri japprezzaw it-tfal dak li qed jagħmlu fil-kulleġġ qed immorru jitgħallmu kull żgħira, għandu applikazzjoni prattika. U dan huwa l-importanti għax aħna importanti li nistudjaw fil-klassi u li nirreħersjaw il-dokument u nirreħersjaw id-drama u d-dance, però in the end aħna t-tir tagħna huwa li nagħmlu show għan-nies. U dana huwa l-idea illi kif għallek Viktor, dak illi prattikaw ġol klassi, li talmu ġol klassi, jafu fitċert, mux forsi, jafu fitċert, issa li għamdit li għamdit pjattaforma fil-kulleċ, jafu fitċert, illi ħajin tugza, u ħajraw hennis, u ħajraw prezzaw, u li jom sense of belonging, sense of satisfaction li studenti. Ruben, grazzi ħafna tal-li kont maħna il-ħina għaddinna bil-ħnina il-rankajna għadna proġett. Nishtiq nir-ringrazzja l-IVA. Għax dawn huma volontiera, jiġifieri n-nies li ħadna sem, inklusjena, illa tagħmel ġurnata tgħid. It's all on voluntary basis. U llum nifhem meta jitkellmu nies li qegħdin fil-industrija li l-budget mhux not the issue, it's not it team. Kif jirnexxielek għal dawk is-sigħat kollha qed jgħidlek Ruben imbagħad tispiċċaw il-ġenitur ħanoqgħodu nistennew mela jiġifieri dawn in-nies kollha volontarjat jiġifieri qed ngħidu jiġifieri il-valur tal-volontarjat vera ħadd gosa xi rġajt missejtu u ovvjament il-professjonisti titħallashom biex imma l-istudenti u dak imbagħad tattejnilhom jiġifieri b'master classes, eċetera. Imma nixtieq nirringrazzjom pubblikament għaliex il-commitment enormi. Proċed, ħafna grazzi Viktor u Angelo tal-li kontu magħna. Issa aħna ovvjament inħarsu quddiem biex naraw dan il-proġett inkun nistgħu narah fuq il-studenta għawdex fil-fatt il-grafika. Ekku, grazzi tal-li kontu magħna, komplement tal-ġurnata tajba. Lilkom aħna għamlu waqfa qasira nkunu magħkom eżatt wara.